Malta tiqpa waħda mill-ftit pajjiżi avvanzati li m'għandix liġi dwar finanzjament tal-partiti. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici konferma li x-xogħol li għandu jwassal għal liġi dwar finanzjament ta' partiti huwa avvanzat. Qabel jimplementa liġi l-Gvern jieda diskussjoni u konsultazzjoni estensiva. Nidaw wkoll grupp ta' ħidma mwaqqaf apposta biex janalizza l-abbozz ta' liġi. Tkellimna mal-avukat Franco De Bono li fil-leġislatura ta' qabel kien ressaq il-mozzjoni fil-Parlament biex il-liġi tidħol fis-seħħ. Bħala struttura jidher li se tinżamm l-istess struttura ta' dak l-abbozz, b'mod ġenerali u fil-parti kbira jidher li l-Gvern se jkun qed iżomm ma' dak ma' l-istruttura ta' dak l-abbozz. Jiena li dan huwa ta' sodisfazzjon għax x-xogħol li ħadd biex abbozzajt din il-liġi li ħadd ieħor sfortunatament tafaħħa fil-ġemp u ma tax kasa se tkun qed tħalli il-frott. Il-Group of States Against Corruption jew aħjar il-Greco ilhom jiġru wara Malta snin twal sabiex tadotta liġi simili. Fl-aħħar xhur saru diskussjonijiet mal-istess Greco li jaqblu mal-pjan infassal mill-Gvern Malti. Il-Galdes Report fl-1995 kien wera nuqqasijiet kbar dwar il-finanzjament tal-partiti. Diġà kien jinħass 15-17 sena ilu in-nuqqas kbir ta' din il-liġi aħna u l-Albanija biss. M'għandniex din il-liġi fl-Ewropa kollha, minn dakinhar ma sar xejn. Il-liġi għandha twassal għal tibdil. Fil-kultura politika, bidla kbira fil-mentalità, bidla kbira fil-mod kif inħarsu ukoll lejn il-partiti politiċi. Il-liġi se jkun fiha 5 taqsimiet, waħda minnhom se tħares lejn l-istruttura ġenerika u r-rekwiżiti minimi ta' partit politiku bħall-istatut. Din il-liġi hija biss waħda mill-miżuri li dan il-Gvern qed jimplementa sabiex isaħħaħ it-trasparenza u jiġġieled il-korruzzjoni. Fi żmien ftit xhur, Gvern Laburista neħħa l-preskrizzjoni minn fuq reati ta' korruzzjoni minn politiċi u daħħal il-liġi tal-whistleblower.